Jekk għandek minn 60 sena l fuq, int tista' tapplika għall-passaport tal-kbar ta' Heritage Malta mill-Kunsill Lokali tiegħek. B'dan il-passaport tista' żżur is-siti u mużowijiet ta' Heritage Malta li huma miftuħa għall-pubbliku minn barra li poġġew ta' ħalsaflini u tieħu miegħek żewġ żgħażagħ li jidħlu wkoll b'xejn. F'kull żjara tiegħek ara li tittimbra l-passaport għaliex ma' kull tmien żjarat tgawdi minn offerti sbieħ. Żur is-sit ta' Heritage Malta għal aktar tarif. Futur lil passat tana.